Għal 5 darba Radio 101 qed jorganizza l-maratona Oti ta' Dem. Il-koordinatur dell-inizjattiva, il-preżentatur ta' Radio 101, George Gallia, qal li bħal snin l-oħra din l-inizjattiva ġibdet l-interess ta' numru ta' nies li jażlu li jagħtu d-dem f'din l-inizjattiva ta' Radio 101. L-inizjattiva li ssir pratikament kważi kull sena kienet bdiet fis-sena 2014, għamilna l-aħħar edizzjoni f'Settembru li għadda ġdejjem normalment issir fl-Indipendenza, ma minħabba li kemm darba smajna li appelli li hemm riserva tad-dem qiegħda tonqos, anke wkoll talba min-naħa tal-Bank tad-Dem, organizzajna ġarba oħra dina il-maratona illi ħeżat issir bejn illum is-Sibt 20 u għada 21 ta' Jannar. Il-konkurrenza bħalma kien hemm dejjem fil-każi li għaddew sissa tidher li hija verament tajba. Unawguraw ukoll li anke fil-jum tal-ħadd ta' għada tkun ukoll pożittiva u nħeġġu ħafna wkoll li dawk li forsi qegħdin jarawna f'dan l-aħbarijiet biex ukoll jinaqdu magħna għada fil-għodu bejn 8:30 u n-nofsija u m'hemmx għalfejn biss anke jekk sempliċement kemm imorru l-Bank tad-Dem u anke jagħmlu donazzjonijiet. L-importanti li mmorru u mhux fejn. Waqt il-maratona attenda wkoll iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media.Link, Pier Portelli, li apparti l-appoġġ kollu għal din l-inizjattiva ta' wkoll id-dem waqt din il-maratona. Inizjattiva li żgur għandha l-appoġġ kollu tagħna għaliex din hija l-5 edizzjoni qed jgħid George Gallia il-bniedem il-moħħ wara din l-idea kollha. Radio 101 minn dejjem tal-kontribut tiegħu f'diversi affarijiet, dan wieħed minnhom u nispera li fil-futur qarib se nkunu qed nagħmlu iktar affarijiet bħal daw biex letteralment nkunu parti mill-komunità. Il-Maltin magħrufin għalkemm jagħtu kemm huma nies ta' qalbhom tajba, kemm jekk niġu għal flus, kemm jekk niġu għajnuna, kemm meta jkun hawn terremoti, meta jkun hawn u mhux għal Malta biss. U l-Oti tad-Dem huwa wieħed minnhom. Jiena m'iniex wieħed li mmur regolari, ftit li xejn. U rrid niġġieleda lil ħaġa u nħeġġ ħadd ieħor jagħmel bħali illi kultant ma nħallux il-ġurnata u l-ħajja tiġri bina imma nifqu ftit u nagħtu xi ħaġa l ħadd ieħor. U allura nirringrazzja l-istaff kollu mhux biss mill-Blat Unit, però kif ukoll hawnhekk f'Radio 101 illi qegħdin jagħmlu dawn l-inizjattivi u qalu lillum ukoll illi din mhux se tkun waħda biss f'sena, però se jippruvaw li jagħmlu iktar minn waħda f'sena. Allura inħeġġihom u nirringrazzjahom. Ħadna l-kumment ta' numru ta' persuni li żaru l-studios ta' Radio 101 biex jagħtu donazzjoni ta' dem. 5 darba. U sodisfatt li qed ngħinu ħadd ieħor. Dak li jista' jagħtu d-dem jiġu għaliex min għandu bżonn nistax tgħid kemm ħajgawdi minn xejn dem li ħanatu aħna. Din hija l-ewwel darba tiegħek li tajt id-dem? Le mhux l-ewwel darba li nagħti ma nafx kemm il-darba. Minn dejjem inni issa xi 3 snin niġi nagħti d-dem u nħeġġeġ lil ħadd ieħor biex jiġi u jagħti d-dem għax vera kif hija ħaġa ġusta biex tagħti id-donazzjoni li jenna tant nistennew għall-inqas issa darbtejn f'sena. Jolqtok il-kumment ta' raġel li minkejja li l-lum itilef lill-ommu xorta waħda jiftakar il-mod kif ommu kienet tħoss aħjar wara li kienet tirċievi donazzjoni ta' dem. Meta kellha bżonn kienet tkun vera ħażin, imor fitu għad-dem terġa' tlajbilek tirxoxta u kienet tajli ara dan minn tiegħek x'kombinazzjoni l-istess dem li kellna u positive anyway. Ġifieri vera jagħmel effett daqsxejn dem li nagħtu aħna. ħajgawdu minna minn għandu bżonn. Il-maratona ta' Oti ta' Dem f'Radio 101 tasal fit-tmiem għal-ħadd fis-satejn ta' wara nofsinhar.